Member oħra li għamlet is-6 challenge kienet John Lennon, proset tassew l-ewwel John, tal-bidla li qed tagħmel b'mod viżiv, ħamuża l-kelma. Ikollok tgħidilna inti qabel ma bdejt għalfejn ħassejt il-bżonn li tinbidel John qabel xejn. Kelli dawn jisu l-8 kilos li rrid tinneħħi 8 to 10 kilos. U jisni l-għalijiz li ma stax nasal b'xejn. U xi ħadd ixxerja link tal-6 week challenge. What you know, Roberto, li għu xorti s-sanara. U kien hemm li interview manage, allora vera kienet challenge get your money back. Guarantee, ġifieri kienet torna, ta'tina ħanidħol, and challenges jiena vera nħobbhom jiena kont kun challenges li donna ma nasal. Kien hemm wasli challenge jiena ħanidħol għalih. U x'inhu? Jekk fuq ix-xogħol, jekk x'inhu? Fil-ħajja challenge jiena nħobbhom. Kien xi ħaġa tisfidani, jekk taħħa nipprova nagħmilha. U qed nogħos ħafna tisem dan il-punt John, għax fil-fatt Iva, aħna min jagħmel 6 week challenge u jasal għal goals illi we set together fl-ewwel darba li niltaqgħu, ikun hemm żewġ għażliet. Ikun hemm min jista' jkun għall-option illi once li wasal għal goals, dawk it-349 li jkun investat bħala deposit jista' joħodhom lura bħala check. Jew kif jagħmel maġġoranza dawk it-349 jistgħu jintużaw bħala discount minn fuq il-memberships illi għandhom. Għaliex? Għax fil-verità jkun fit-tul ta' żmien illi mbagħad iktar naraw dik il-bidla u dik il-bidla nżommuha. Grazzi li għandha semmejna il-punt għax dok importanti ħafna ġew. Ikollu tajli inti dawk l-8 kilos li semmejt l-8 to 10 li xtaqt neħħi, għalfejn xtaqt li neħħihom? L-ewwel tibda tħossok iktar kbir. Ħwejjeġ naqra s-sikkati iktar mis-sotto xejn kilos vera mhux jagħmel kbir, imma tiskanta tagħmel differenza totali fuq il-ħwejjeġ, fuq innifsek, tinelaq xejn tal-pressjoni, trid toqgħod attenta liha wkoll. Jiena nixtieq jista' jkun dak l-affarijiet inżommu għadbej, għanajdek li ma sakemm nista permezz ta' dieti u eżerċizzju ġifieri dak huwa l-unika ħaġa li tista' iżżomm dejjem tkun tista', allura dik kienet Disney reason, process. Once li rajt ir-reklam u qed tisma' Iva ħamur, x'waslek biex tgħid Iva ħamur? Li kien li għandu li kien hemm dawk il-half hour sessions li ħajkunu monitored ġifieri mela ma tkun rigorous half hour għat-taħjat tajba x'imur, meta tkun il-ġim ġieli tkun xi siegħa. U ma tkunx għamilna mod li nagħmlu dik il-nofs siegħa hawnhekk. Plus meta tkun mal-grupp ikun hemm positive vibe totali, ġifieri kulħadd for the same goal and for the same reason allura you feel really good and the smiles all around ma jaqtaw ħadd dik dejjem, inti tiegħek dejjem omnipresent tiegħek. Però hawnhekk kif tidħol tħossa li kulħadd qiegħed really happy and exercise aspects. Because it triggers our happy hormone. Tajjeb tassew. Perfetta. John, ikollok tgħidilna once li inti bdejt imbagħad. X'bidli bdejt tara u x'bidli bdejt tħoss qed jitqobelhom f'dawk is-siġimgħat. Il-bidliet li bdejt inħoss kienu fid-dera, tara linja. Għalkemm jien li tinneħi l-bejt u bdejt ninkwita l-bit jiena qed inżomm nimxi kollox, imma orrat, l-inċis kienu qed jidhru niżli imma l-wejt mhux daqstant. Okay, mhux daqstant il-wejt, għalkemm qed jinkweta l-batat jiena fuq kollox, mhux ninċis irid nara. Il-wejt inċis fihom. Okay, ma tistax mela allura l-arroġ tajjeb jiena I'm happy with that. Okay, which is niżlu ġifieri xi 4 inches minn hawn 4 inches minn kelli. Fil-fatt in-total għax anke ċekkajt qabel ma ġejna, John tilfet kważi 9 inches madwar 3 body parts li kelli il-nila waħedni. Għaliex għax aħna meta nibdew l-ewwel darba inkejlu iktar 3 body parts. Li tipikament fin-nisa eżattament huma problematiċi. U sibna li kollox John tilfet qrib 9 inches minn dawk l-istess body parts li semmejna. Minkejja illi ma tantx niżel il-weight, niżel l-inches allura anke l-bidla fid-dera f'John hija sinifikanti. U għalhekk. Xi 6.5 kilos kien għal sanżilta l-komplement għajt nieżla. Proset tassew. Mal-Lulju. U dan huwa punt importanti. Il-ġisem bħala dera ma jimportax kemm niżlu, però l-iktar li jgħoddu huwa l-inches il-measurements tagħna għaliex. Anke atleti u footballers bħal xi Ronaldo, dak jiżen qrib l-80 kilos l-80 u 90 l-aħħar li rajt. Ma ħadd ma jitra Ronaldo kemm hu baċċaġġ, anzi kulħadd jgħid kemm hija pulit. Però mbagħad bħala measurements ikunu iktar. Għax il-masil jiżel iktar mix-xaħa. Proset tassew. John, proset tassew, l-aħħar ħaġa ħadolbok l-appell tiegħek lil min għadu titellaw jmissel, lil min qed iħossu ix-xewqa li jinbidel, però dik il-persuna li ma qalix isma' għandi bżonn ħanibda. X'hu l-appell tiegħek lil min għadu qed jaħsibha? Ħanajdek
ma taħsibha xejn, tista' taqbad u tiġi hawnhekk. The thing is li għandek 6 ġimgħat biss. 6 ġimgħat mhu żmien twil u r-riżultati ħatarhom żgur. Mhux xi ħaġa li ħataqta' qalbek minnha, ġifieri żgur li ħatara r-riżultati. U fil-fatt inti għandek hawnhekk il-classes li nagħmlu jkun hemm toning qawwi, allura mhux qed tinżel weight u tiġi daqshekk flabby, ġifieri qed tinżel u toning at the same time. Ġifieri, u għandek ċans li tista' tagħmel fil-ġimgħa. All right, tista' tiġi kuljum hawnhekk, ġifieri għalihom. Grazzi ħafna.